Permezz tal-Fond tal-Iżvilupp Urban, il-komunitajiet ta' Ħalsafi u ta' Ħalqormi qed igawdu minn proġetti ta' tisbieħ. Il-lokalità ta' Ħalsafi li minn dan il-fond ibbenefikat 26,000 euro rat żewġ żoni abbandunati mibdula. F'Misraħ San Mattew sar xogħol ta' tisbieħ u pavimentar filwaqt li ġnien 1979 kien restawrat wara snin twal ta' abbandun. Is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon fisser kif dan il-fond amministrat mill-Awtorità tal-Ambjent u l-Ippjanar qed jagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. Huwa fond li dejjem imur biex itejjeb ismu miegħu l-ambjent urban. Huwa inizjattiva ta' faħħara tal-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi illi ħadu mhux biss il-fondi imma kontribwew huma stess biex saru iktar proġetti bil-flus limitati li jkollu ovvjament l-Urban Improvement Fund. Bħal dan isiru proġetti oħra f'lokalitajiet oħra. Lokalitajiet oħra bħal Ħalqormi fejn b'fondi li jaqbżu l-100,000 euro il-Kunsill Lokali għamel xogħol fuq il-ġnien li semma għall-eks Ministru George Hisler. Hawn sar xogħol ta' pavimentar, tħawil ta' siġar ta' żebbuġ kif ukoll funtana mill-isbaħ. Għal 50 sena Ġuża Ellul għexet quddiem din iż-żona u fissret kif issa qed tħoss differenza kbira. Kienu għamlu l-ġinien, insomma, ġifieri kien sabiħ ukoll kien imma sa ġej isbaħ. Issa jaru.